Ma jinsenħalli l-ebda persuna tattakka lili jew lill-familja tiegħi billi juża lil missieri għal skopijiet partiġani għax bintu għandha rwol politiku. Dan qalitu l-President tal-Partit Laburista Ramona Attard wara li fuq blog ġew iċċirkolati allegazzjonijiet foloz li missiera kien ibbenefika minn xi skema ta' benefiċċji soċjali li ma kienx intitolata liha. Il-President tal-Partit Laburista qalet li dawn l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' missiera huma kollha gideb li oriġinaw minn klikka ta' ħażen. Dr. Attard komplet tispjega li missiera qatt ma ħa assistenza jew pagamenti taħt benefiċċju għal diżabilità severa li hu mertu tal-investigazzjoni li qed tissemma bħalissa. Iżda b'differenza hu kien ġie ċertifikat taħt il-pensjoni tal-invalidità aktar minn 8 snin ilu wara proċess mieħdiku u mhux ftit ta' snin ilu kif qed jissemmew fl-allegati każi li kien hemm fil-mezzi tax-xandir. Komplitajt li l-ewwel darba li missiera ġie ċertifikat u għalhekk intitolata l-benefiċċju kien fl-1993 meta hi kellha biss 9 snin wara li snin ilu missiera kien għadda minn trawmi severi waqt ix-xogħol tiegħu bħala uffiċjal tal-Pulizija, inkluż meta sparaw fuqu. Il-President tal-Partit Laburista qalet li dokumenti mediċi li għandu missiera huma ġenwini u iffirmati minn professjonist tal-kura psikjatrika li missiera kien imur għandu regolarment u m'għandux jaqsam mal-każi fl-aħbarijiet illum. Fil-waqt li saħqet li sal-lum ħadd ma kien implika lil missiera f'dan il-każ u lanqas ġie mitkellem mill-investigazzjonijiet li għaddejjin, qalet li tal-mistħija li hemm min qed jipprova jinstiga azzjoni kriminali fuq każ ġenwin fil-familja tagħha, speċjalment għax hu missiera. Dan kollu juri kemm hawn min jobgħod lil min jimmilita fil-Partit Laburista u għalhekk komplet il-President tal-Partit Laburista hi determinata li tibqa' taħdem għal dak li temmen fih u min għalih jaħseb li se jkun hemm xi forma ta' intimidazzjoni sejjer żball. Finalment Ramona Attard qalet li l-ebda tentattiv mhux se jeljenha milli tkompli bil-ħidma politika. Sa dan it-tant wara li Attard ippubblika stqarrija fuq il-mezzi soċjali, il-blogger li tella l-istorja irtira u ammetta li lanqas biss verifika l-fatti tagħha. Brabta ma' dan il-każ, numru ta' persuni oħra li l-Partit Nazzjonalista u l-forċini tal-establishment ippruvaw jimplikawhom ċaħdu xi involviment fil-każi attwali. Il-Prim Ministru Robert Abela wkoll qal li kienet Kastilja stess li rrapportat il-każ is-sena l-oħra meta feġġew l-allegazzjonijiet u li hu konvint li l-ebda membru fil-grupp parlamentari preżenti m'għandux jaqsam ma' din l-istorja.